Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji, Abigail Aġus Mamo, sostniet l-importanza tas-sussidji tal-Gvern biex jagħmlu tajjeb għall-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-enerġija. Hija għamlet dan kif kienet qed twieġeb mistoqsijiet waqt il-programm Ekstra fuq TVM brabta mal-aħħar żviluppi f'pajjiżna li jolqtu lin-negozji inkluż is-sussidji li l-Gvern ilu joħroġ mill-bidu tal-kriżi Ewropea kawża tal-gwerra fl-Ukrajna s-sena l-oħra. Fil-fatt Aġus Mamo tennit li kieku l-Gvern ma daħalx b'dawn is-sussidji l-inflazzjoni ta' pajjiżna kienet tkun sew il fuq mill-medja Ewropea. Fil-fatt, għalhekk Malta rnexxiela ħafna miż-żmien tkun taħt leverage tal-bqija tal-Ewropa fejn jidħol l-inflazzjoni, għaliex propjament kellna dawn is-sussidji li kienu importanti. Ejja għal-mument nimmaġinaw li kieku ma kienx hemm sussidju. X'kienet tkun is-sitwazzjoni? Konna nkunu l fuq mill-leverage. Komplet tgħid li fil-fatt kien ikollna diffikultajiet kbar. Mill-aspett numeriku. Iva. Kien ikollna kriżi kbira mhux hekk? Kien ikollna diffikultajiet kbar. Aġus Mamo sostnit dan kif l-aħħar budget li tħabbar l-2024 il-Gvern alloka 350 miljun euro oħra favur aktar sussidji fil-prezzijiet tal-enerġija minn barra qatt ta' miljuni oħrajn fil-2022 u din is-sena. B'din il-miżura l-Gvern kollox se jkun nefa' qrib 931 miljun euro fuq perjodu ta' 3 snin fuq sussidji biss favur aktar stabilità fil-prezzijiet tal-enerġija. B'riżultat ta' dan l-intrapriżi Maltin u Għawċin fl-aħħar sentejn ifrankaw kważi 370 miljun euro mill-kontijiet tal-enerġija fl-aħħar sentejn grazzi għal din id-deċiżjoni mill-Gvern. Malta kienet l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha li ma żidx tali prezzijiet waqt li kieku kien għall-oppożizzjoni nazzjonalista jekk il-prezzijiet jolew minn barra, allura kellhom jolew ukoll f'pajjiżna.